Is-sena kienet l-1962, id-data il-25 ta' Jannar. Grupp żgħir ta' nies kellhom ħolma li jridu jbidluha f'realtà, jridu jwaqfu għall-ewwel darba f'Malta għaqda għall-istudju u l-ħarsien tal-għasafar ta' pajjiżna. L-isem li jażlu dakinhar kien Soċjetà Ornitoloġika ta' Malta, li fil-qosor kienet magħrufa ma' kulħadd bħala l-MOS. Matul is-snin is-soċjetà komplet tibni madwarha kunsens u appoġġ mhux biss fuq livell lokali imma wkoll internazzjonalment, hekk kif daħlet fis-sħubija ma' numru ta' għaqdiet barranin li jaħdmu fl-istess qasam. Is-sħubija ewlenija li tat statura lil din l-għaqda ambjentali kellha tkun dik fil-BirdLife International fil-bidu tad-disajnijiet u li fil-fatt waslet biex ftit wara l-MOS bidlet isimha għal BirdLife Malta. BirdLife Malta komplet twessa wkoll il-missjoni tagħha. L-edukazzjoni ambjentali kienet u tibqa' pilastru importanti ta' BirdLife Malta. BirdLife Malta llum hija stabbilita wkoll fil-qasam tal-pubblikazzjonijiet, kotba, rivisti u materjal stampat li toħroġ b'mod regolari, immirati għal kull kategorija tas-soċjetà. It-tisħiħ organizzattiv ġab miegħu wkoll żieda fil-kapaċità ta' BirdLife Malta li tilħaq b'mezzi ġodda lill-pubbliku. B'numru kbir ta' kampanji, inizjattivi u attivitajiet li jiġu organizzati matul is-sena, kif ukoll l-istudju tal-għasafar permezz tal-bird ringing. Illum BirdLife Malta mhux biss hija pjunier imma hija wkoll aktar vuċi esperta u awtorevoli fil-qasam ta' riċerka xjentifika dwar l-għasafar. Esperjenza li komplet isseddaqa bis-sem tagħha f'numru ta' proġetti kofinanzjati mill-Unjoni Ewropea dwar l-istudju tal-għasafar li permezz tagħhom irnexxiela ġib lejn Malta miljuni ta' euro f'fondi Ewropej għal din ir-riċerka. BirdLife Malta tieħu sem regolarment ukoll f'numru ta' kampanji u lobbying matul is-snin fuq diversi temi li jġibu tibdil pożittiv għal pajjiż. BirdLife Malta tmexxi wkoll numru kbir ta' siti naturali li ġew fdati f'idejha mill-Gvern biex timmaniġġjhom wara li kkontribwiet għar-restawru tal-ekosistemi tagħhom. Ir-riserva naturali tal-Għadira fil-Mellieħa, dik tas-Simar f'San Pawl il-Baħar, iż-żona kbira ta' afforestazzjoni Foresta 2000 fit-tramuntana tal-pajjiż u issa wkoll is-sit tas-Salini li l-Gvern illum qed jaddih formalment f'idej BirdLife Malta biex tmexxi wara l-istorja ta' suċċess miksuba f'dan il-qasam. Dan se jkun l-akbar proġett f'idejn BirdLife Malta, l-akbar riserva naturali protetta fil-Gżejjer Maltin, fejn apparti l-istorja marbuta mal-produzzjoni tal-melħ, nittamaw li l-pubbliku jkun jista' jgawdu wkoll numru ta' għasafar ġodda li jiġu attirati lejn dan il-post u forsi anke jibdew ibejtu f'dan is-sit. Dan is-sit diġà wera l-potenzjal tiegħu b'numru ta' għasafar li sena wara sena jinżlu jistriħu fih mill-vjaġġ tagħhom tal-passa. B'aktar minn 1500 membru msieħeb magħha b'relazzjoni tajba mal-NGOs ambjentali kollha u armata bir-riżorsi kollha meħtieġa għall-ħidma li twettaq, illum BirdLife Malta hija l-akbar għaqda mhux governattiva ambjentali f'pajjiżna. Vuċi ambjentali qawwija f'Malta, sieħeb strateġiku mfittex għall-esperjenza tiegħu fil-qasam tal-edukazzjoni ambjentali, ir-riċerka xjentifika, l-immaniġġjar ta' artijiet pubbliċi u riservi naturali u fuq kollox għaqda b'saħħitha imsaħħa bis-sħubija f'netwerk ta' aktar minn 120 NGO madwar id-dinja li b'vuċi waħda isemmaw leħinhom favur il-ħarsien tan-natura. Filwaqt li tibqa' l-eqdem u l-akbar moviment ambjentali f'Malta bil-missjoni ewlenija tagħha tkun il-protezzjoni tal-għasafar u l-ħarsien tal-ambjent naturali tagħhom, BirdLife Malta twijat li tkompli taħdem bl-iskop li teċċella fl-oqsma li llum stabbilit ruħha fihom. Dan sabiex bis-sem tiegħek niżguraw li nħallu pajjiż aħjar għal min ġej warajna.